Is-sibt filgħodu bdew jittieħdu l-klieb mis-santwarju tal-Marsa għas-santwarju l-ġdid tal-AAA f'Birzebbuġa. Dan hekk kif tlesta l-biċċa l-kbira tax-xogħol tas-santwarju li kien possibbli bl-għajnuna tal-volontiera. Rosalinda Ġus għaltilna aktar dwar il-ħidma li saret tul dawn l-aħħar xhur. Kienet ħidma kbira, ħidma li ma waqfitx għax fil-fatt għadna nibnu l-kennel issa barra u nirranġawhom nagħmlu anke affarijiet ta' ħadit u fejn ħajparkjaw in-nies. Irnexxilna nagħmluha u llum hija l-ġurnata, llum u għada huma l-ġranet fejn ħanimxu bil-klieb tagħna. 87 kelb se jkunu qed jingħataw dar ġdida hekk kif għal dawn l-aħħar 14-il sena għexu f'santwarju fil-Marsa. F'dawn l-14-il sena minkejja l-imħabba li ngħataw, is-santwarju ma kienx post ideali fejn jgħixu. Rosalind tispjega li l-ħidma se tkompli biex il-klieb kollha jgħixu bl-aħjar mod. Is-santwarju ħajkompli miexi bħalma kien miexi naħa l-oħra, ġifieri aħna ħankomplu ndaħlu l-klieb minn mit-toroq, ħankomplu neħħomjaw, insewwu l-annimali. Sfortunatament l-abbandu ma waqaf qatt, ġifieri l-ħidma tagħna hija bżonn juża ħafna u nibqgħu naħdmu għalihom. Madankollu l-għajnuna tibqa' bżonn juża, hekk kif l-ispejjeż tal-bini tas-santwarju telgħu għal eluf ta' euro. Għandna bżonn apparti donazzjonijiet, għandna bżonn volontarjat, kull tip ta' għajnuna, kumpaniji li forsi jistgħu jgħinuna b'xi metodu, kull għajnuna hija bżonn juża ħafna. Il-ħidma tal-volontiera se tkompli biex dawn jagħtu l-aħjar ħajja lill-annimali abbandonati, annimali li ta' kull ġimgħa jintremew barra. L-appell jibqa' biex wieħed ma jabbandunax lill-annimali. Fil-ġranet li ġejjin is-santwarju se jinfetaħ għal pubbliku fejn in-nies se jkunu jistgħu jaraw l-annimali jilagħbu u wieħed ikun jista' jaddotta xi kelb b'xejn.